L-avukat tal-Aqda Repubblika u qrib il-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi irid jixħed il-ħabs li Rodri Galdes fi kwerela li fetaħ ant il-Kummissarju tal-Pulizija Jason Azzopardi akkuża l-Ministru Galdes kontu bġid mhux spjegat u jgħid li dan sar miljonarju. Huwa fetaħ ukoll attakk fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u esiġa biex jiġi investigat il-Ministru Galdes u jresqu l-qorti. Fil-kwerela li Jason Azzopardi issa qed ixerret man-nies juża ħafna espressjonijiet fosthom jgħid li ma jeskludix id-dritt difin biss kontu lill-Ministru ġie multiplikalu il-ġid. Lill-Kummissarju tal-Pulizija id-deputat tal-Blue Heroes qallu l-Ministru Galdes għandu fondi biżżejjed biex bil-paga ta' Ministru ħaddimha u multiplika tant bħal parabbora tat-talenti li tinsab fil-Vanġelu. Jason Azzopardi qal li peress li ma jidhirlux li dan u miraklu għad li hu kollox possibbli għal provvidenza, saħaq li allura skontu dan huwa każ ta' ġid mhux spjegat. Imbagħad fl-istess kwerela infexxjajja lill-Kummissarju tal-Pulizija u qallu li inti tagħmel l-arja maż-żgħir huwa talbu biex jiftaħ inkjesta maġisterjali fuq il-Ministru Galdes bħalma kien talab ftuħ ta' inkjesta maġisterjali bħal dan iż-żmien sena eżatt biex jixħed il-ħabs lill-Ministri Silvio Xkembri u Clint Camilleri dwar proprjetajiet li għandu il-Ministru Galdes. L-istess Ministru dejjem tal-ispjegazzjonijiet u ddikjarhom fid-dikjarazzjonijiet tal-assi. Jason Azzopardi mhux darba jew tnejn inqabad jgħid il-falz tant li anke l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija għajru giddib iżda l-istess Partit Nazzjonalista issa taħt Elix Borg ittieħ l-ispazju fuq il-medja. Fil-fatt fl-istess jiem li mqabad giddib fil-qorti Jason Azzopardi kien jidher jitkellem fuq in-net. Saħansitra Elix Borg mexa mal-kelma ta' Jason Azzopardi u talab għar-riżenja tal-Ministru Galdes. Huwa gideb anke fil-konfront tas-Segretarju tal-Kabinet Ryan Spanjol u fil-konfront tad-Deputat Laburista Carmelo Abela fost oħrajn. Intant l-Aqda Repubblika li Jason Azzopardi huwa l-avukat tagħha esiġiet li l-Ministru Galdes jinxteħed taħt investigazzjoni ħares qarija wkoll il-Partit Nazzjonalista li ma ġiet iffirmata mill-ebda kelliem.